esperti legali laqgħu il-mogħdijiet li bih ser jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija li fi kliemhom ħoloq bilanċ bejn dak li rakkomandat il-Kummissjoni Venezja imma wkoll bilanċ politiku. Il-Kummissarju tal-Pulizija l-ġdid se jinħatar wara sejħa pubblika li se toħroġ il-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku magħmula minn membri tal-Gvern u l-Oppożizzjoni. Il-kriminologu John Charles Ellul li għandu esperjenza twila fis-settur sostna li l-mod ġdid li bih se jinħatar il-Kummissarju jirrifletti bidla fil-mentalità. Dan jirrifletti illi diġa qegħdin naraw bidla anke fil-mentalità u fil-ħsieb li iwassalna l-trasparenza importanti. Tal-istess fema kien l-avukat Dunstan Camilleri. Darbiċċar li hemm il-politika li l-affarijiet jinbidlu, diġa tlajna pass aħjar milli konna, żgur. B'differenza ma' dak li dejjem sar, il-persuna li se tokkupa din il-kariga se tkuni li tapplika biex isservi. Imma aktar minn hekk ħad tkun qed issegwi proċedura fejn f'dal proċess trasparenti l-applikant ħajġi speċi ta' grilljat assessjat minn board mill-Public Service Commission. Ellul żied jgħid li l-persuni li se japplikaw għall-kariga ta' kummissarju għandu jkollhom il-kredenzjali li jservu u fuq kollox jifmu eżatt xi tfisser li tkun fit-tmexxija tal-korp. Illum kemm importanti li aħna nirrispettaw il-kunsens pubbliku, kemm nirrispettaw it-trasparenza, kemm nirrispettaw il-konsistenza, l-etika fix-xogħol tal-Pulizija. Min-naħa tiegħu l-Avukat Camilleri innota li mod ġdid tal-għażla fih bosta livelli ta' skrutinju li għandu jassigura li verament il-Kummissarju tal-Pulizija ikun liberu li jaħdem għall-ġid tal-pajjiż. U ma jkollux intħil. Bla dubju nemmen li l-Prim Ministru rnexxielu joħloq bilanċ mużbiss bejn dak li qalet jew rekomanda taħjar il-Venice Convention imma wkoll bilanċ politiku. Darax fi kliemu il-Prim Ministru fl-imkien mal-kabinet neħew kemm setgħu il-poter minn taħt idejhom biex jinstab bilanċ kritiku ħafna biex il-Kummissarju l-ġdid ikollu l-fiduċja ta' kulħadd. Il-fatt li ħajkun skrutinizzat ukoll mill-Parlament dik itfisser li ħajkun hemm il-fiduċja tal-poplu għaliex għax il-membri tal-Parlament huma id-deputati tal-Parlament huma nies li huma eletti mill-poplu. Fil-fatt spjega li l-persuna magħżula se tiġi skrutinizzata mill-Kumitat għall-Ħatrijiet Pubbliċi li huma magħmul minn membri tal-Gvern u tal-Oppożizzjoni. Allura dak il-bilanċ sabiħ bejn persuna li tista' tiggverna, il-Prim Ministru ġie fdat b'din il-fiduċja mill-poplu li jista' jiggverna u għandek il-Parlament li ħajkun qiegħed kont il-Kumitat tiegħu ikun qed jiskrutinizza il-workings tal-qabel ma jiġi appuntat il-Kummissarju, il-background tiegħu x'ajkun qiegħed jagħmel u dak kollu li jekkux effettivament il-persuna ideali u idonea biex jokkupa din il-kara daqshekk importanti fil-pajjiż tagħna. Dr. Camilleri sostna li l-fatt li l-kandidat magħżul se jgħaddi minn ħafna strutturi differenti tfisser li d-deċiżjoni kienet tajba u ekwa għal dawn iċ-ċirkostanzi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.